Traditu lil poplu Malti u Awċi tħaqtu bieħu sraqtuh 400 miljun euro. Trid tkompli ssir il-pressjoni sabiex il-gvern ta' Robert Abela iġib il-flus kollha lura. Dan sostnew il-kellima waqt il-protesta li saret quddiem Kastilja bit-tema issa ġibu lura l-400 miljun euro. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija saħaq li sa mill-bidunet dan id-dil ma kienx jirrifletti l-proġett maħsub fil-waqt li mhux minnu li ridu jagħtuna 3 starijiet state of the art. Adrian Delija sostna li f'dan id-dil fraudolenti il-gvern ta' Robert Abela daħaq il-poplu kollu. Tmorru minn wara il-poplu Malti u Awċi kollu u tiftemu biex tisirquh, biex tifdefradawh anka fejn tidħol is-saħħa pubblika l-iktar ħaġa eżiża għalina, għall-familji tagħna, għat-tfal tagħna, għall-anzjani tagħna, għall-morda tagħna, għall-vulnerabbli tagħna. Huwa sostna li quddiem dan kollu Abela m'għamel xejn, anzi wara sentenza tal-qorti rid jieħu l-mertuqu dan fil-waqt li qatt ma ħadem fl-interess nazzjonali tal-poplu iżda ħadem fl-interess ta' Vital Steward. Maħniex ħanifqu hawn din is-sentenza ma kienitx tmiem ħlif ta' battalja imma l-gwerra għadha ħatibda għax ġibna l-istarijiet imma issa rridu il-miljuni tal-poplu lura. Min-naħa tiegħu il-President taċ-Chamber of SMEs Paul Abela qal li f'survey li sar ftit ta' żmien ilu wera li l-maġġoranza tal-parteċipanti qalu li pajjiżna sejjer f'direzzjoni ħażina. Apparti minn hekk huwa appella lill-Gvern sabiex fil-baġit jassigura li jkun sab ir-rotta tajba għall-ekonomija ta' pajjiżna. U aħna nippretendu li l-Gvern qed jgħid irid ibiddel ir-rotta tal-ekonomija. Aħna qed ngħidu sma' ir-rotta tal-ekonomija irid jiddeċidija nhar it-tnejn il-Ministru tal-Finanzi biex aħna minu fin-negozju iż-żgħir u medju jara x'rotta jrid il-Gvern u dik ir-rotta aħna nadottaw biex imorru magħha. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella qal il-konċessjoni tal-istarijiet kellha toħloq servizz mediku ta' eċċellenza imma minflok il-gvern ta' Robert Abela għamel froġa sħiħa dan apparti li saqsa sar minnhom l-400 miljun euro li nataw Vital Steward. Mhux talli ma ġewx it-turisti, mhux talli ma ħadniex l-aqwa servizz bħala poplu Malti u Awċi talli ħarbulna b'400 miljun euro misruqin minn ġobwietna. Waqt id-diskors tiegħu id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia aċċenna li dan l-iskandlu ħasat lis-soċjetà fil-waqt li l-poplu għandu jingħata spjegazzjoni dwar x'ġara f'dan id-dil fraudolenti. Il-poplu kollu, irrispettivament mit-twemmin politiku tiegħu, jingħata spjegazzjoni onesta ta' dak illi ġara. M'hemmx lok iżjed għal ftehim sigriet u kuntratti li ma nafux fihom, imma hemm bżonn li kollox jitpoġġa fuq il-mejda ħanaraw eżattament x'ġara. Min-naħa tiegħu il-President tal-MAM Martin Balzan qal li Steward ma kontribwixxa xejn f'din il-konċessjoni tant li l-isptar San Luqa tħalla biċċiet u l-isptar ġdid Fawdex qatt ma nbena. Konsegwenza ta' dan kollu l-Star Mater Dei spiċċa arkub teħ hekk kif hemm nuqqas ta' spazju. Nippretendu li l-Gvern jgħid Malta l-ewwel u qabel kollox u jara li dawk il-flus li ntefqu jiġu lura kif għandu dritt u dawk imorru għal daw l-affarijiet l-servizzi u l-infrastruttura fis-saħħa li hemm bżonn issir. Giulia Falzon għal Net News.